Sarriċi mwettaq mill-Kamra tan-Negozji żaru medji wera li l-maġġor parti tan-negozji ħassow li Malta sejra fid-direzzjoni l-ħażina. Matul l-2025 dawk in-negozji li raw tnaqqis fil-beħ tagħhom spjegaw li dan wasal kawża ta' żieda qawwija fil-kompetizzjoni. Il-klijenti xtraw inqas fil-waqt li ġiet innotata żieda fl-ispejjeż. Dan fil-waqt li dawk li notaw il-beħ tagħhom baqa' l-istess meta kumparat mas-sena preċedenti, saħħu li dan il-fattur kien minħabba l-fatt li kien hemm żieda fl-ispejjeż operattivi u li l-klijenti bdew joqogħdu aktar attenti f'dak li għandu x'jaqsam prezzijiet. L-istħarriġ sar f'kollaborazzjoni bejn il-Kamra tal-Intrapriżi Żaru Medji u l-Misko, fejn ġie spjegat li 39% tan-negozji raw il-profitti baqgħu fl-istess livelli filwaqt il-35% saħħu li kellhom ferm inqas profitti. 26% biss tan-negozji qalu li rreġistraw aktar profitt meta kkumparat mas-sena 2024. Intqal kif il-kawża maġġuri taż-żieda fil-prezzijiet waslu minħabba l-ispejjeż tal-pagi, iż-żieda fl-ispejjeż tal-materjal importat u l-ispejjeż ta' trasport fost oħrajn. Fi żmien il-festi ġie notat li l-maġġoranza raw il-beħ tagħhom jonqos. Kif 44% spjegaw li naqsilhom il-beħ meta kumparat mal-2024. L-akbar uġieħ ta' ras jibqa' nuqqas ta' ħaddiema segwit minn kompetizzjoni deskritta bħala waħda inġusta, oħrajn qisu bħala l-konġestjoni ta' traffiku fattur importanti flimkien ma' żieda fl-inflazzjoni. Il-maġġoranza tal-parteċipanti jemmnu li sejrin fid-direzzjoni l-ħażina minħabba l-għoli tal-ħajja u l-affordabilità. Tasib serju dwar il-kwalità tal-ħajja fil-waqt li huwa tankwiet ukoll id-direzzjoni u tmexxija politika illi qabad dan il-pajjiż. Il-maġġoranza saħħu li qed jistennew li l-Gvern jindirizza l-problema ta' nuqqas ta' governanza tajba, il-livell ta' korruzzjoni u żieda fil-popolazzjoni b'mod mill-aktar urġenti. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Kamra tal-SMEs irrakkomandat fost l-oħrajn li l-Gvern jindirizza b'mod urġenti l-kompetizzjoni inġusta li hawn sabiex kulħadd ikun jista' jaħdem f'level playing field. Fil-waqt li appellata l-aktar trasparenza u miżuri robusti kontra l-korruzzjoni bil-għan illi l-poplu jerġa' jkollu fiduċja fl-istituzzjonijiet pubbliċi. Sar appellu wkoll sabiex tiġi implementata sistema li tassigura ippjanar aktar effettiv. Net News kellem mal-President tal-Kamra tal-SMEs Paula Bela fejn insista dwar il-possibilità li l-pensjonanti jiġu introdotti fid-dinja tax-xogħol b'aktar mod faċli. In-nuqqas ta' ħaddiema hija l-iktar ħaġa li qed tinħass minn servej għal ieħor. Dan huwa 11 servej li qed nagħmlu u f'kull servej jibqa' dik tal-ħaddiema. Inti għandek tkun taf li mingħajr ħaddiema il-negozji la jistgħu jiftħu ġodda u laqqas jistgħu ikabru. Ġifieri din hija problema li tiġi solvuta. Jiena waqt il-press conference bħalma taf int issuġġerejt li min joħroġ bil-pensjoni il-gvern għandu jirranġa il-problema tat-taxxa li inti tibqa' taħdem u tibqa' tieħu l-pensjoni. Fil-waqt li insista li n-negozju huwa wieħed tajjeb, iżda sqar li hemm diversi affarijiet xirtranġaw. Ovvjament anka id-direzzjoni tajba qisu naqset ukoll, ġifieri wieħed irid jara u fl-aħħar nett jiena dejjem ngħid li l-negozjant dejjem huwa pożittiv. Intant tkellimna wkoll ma' Lorenz Zammit, direttur tal-Misko fejn stqar illi fil-waqt li l-ekonomija tidher pożittiva hemm diversi fatturi li għandhom bżonn jiġu indirizzati fosthom il-kompetizzjoni ġusta. Importanti wkoll li joħroġ l-element illi il-kwalità tal-ħajja u l-inflazzjoni li avolja aħna normalment forsi nqisu li taffettwa lill-individwu tiffettwa wkoll is-settur tan-negozju. U allura huma żguri huma żewġ issues li rridu nindirizzaw. Francesco Catania għal Net News.